Uffiċjali tal-Pulizija jista' jsirulhom test tal-urina jekk ikun hemm suspett fuqhom li qed jabbużaw minn xi sustanzi illeċiti. Il-bqija uffiċjal tal-Pulizija qatt ma jsirlu xi forma ta' test. Anke wara li jkun temm it-taħriġ fl-Akkademja tal-Pulizija ma jsiru l-ebda testijiet. Għal dan il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar f'kumment li tal il-mezzi tax-xandir. Fejn ikun hemm suspett dejjem ittieħdu dawk il-proċeduri, dejjem ittieħdu dawk il-proċeduri li qegħdin li jittieħdu dejjem fil-Korp tal-Pulizija. Fosthom testijiet tal-urina, bit-tabib, eċetera, eċetera. Il-Kummissarju Lawrence Kutajjar qal li fil-preżent mhux qed isiru testijiet ta' rutina fuq uffiċjali tal-Pulizija. Qal ukoll li kien hemm każi fejn kien hemm suspett li xi pulizija kienu qed jabbużaw mid-droga. Sarilhom it-test u tkeċċew mill-korp. Kien hemm pulizija wkoll li kellhom iħallu l-korp. Dawn il-mistoqsijiet saru wara li ħarġet l-aħbar li 3 kuntistabbli tal-Pulizija, wieħed minnhom ilu biss ftit jiem fil-korp, kienu sospiżi u mistennija jitresqu l-qorti fil-jiem li ġejjin wara li nqabdu bidroga kokaina fil-pussess tagħhom waqt rejd f'Paċeville, ftit jiem qabel il-miliet. Żewġ kuntistabbli huma stazzjonati ma' Rapid Intervention Unit, wieħed minnhom ilu fil-korp sentejn u l-ieħor ftit aktar minn sena. It-tielet kuntistabbli u wieħed mis-97 li bdew is-servizz fil-korp fil-ġimgħat li għaddew, ġimgħa biss qabel ir-rejd f'Paċeville.